Il-Maltin qed iħallsu fost l-ogħla prezzijiet fl-Ewropa li kellu x-xorb li jikkonsmaw. Dan kien konfermat minn ċifri li ġew ippubblikati mill-Eurostat, l-Uffiċċju Ewropew tal-Istatistika. Skont il-Eurostat f'Malta nħallsu prezzijiet tal-ikel li huma ogħla minn dawk li jħallsu l-Ġermaniżi, ogħla minn dawk li jħallsu ċ-Ċipriotti, ogħla mill-prezz li jħallsu l-Portugiżi, l-Olandiżi u dawk fir-Renju Unit. Dawn iċ-ċifri juru li l-Maltin qed iħallsu għall-ikel u x-xorb prezz li huwa aktar mill-medja fil-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. L-NSO ikkonferma wkoll li f'temp ta' xahar il-Maltin esperjenzaw żieda oħra fl-għoli tal-ħajja. Dan hekk kif fl-indiċi tal-prezzijiet rajna żieda minn 1.4% f'April 2018 għal 1.7% f'Mejju 2018. Meta wieħed iħares lejn l-istatistika għall-aħħar 12 xahar mal-ewwel jinnota li kien hemm żieda fil-prezz tal-ikel u x-xarbiet mhux alkoħoliċi, żieda fil-fuels u l-kirjiet, żieda fl-amara u l-appliances u anke żieda fil-prezzijiet tar-ristoranti u l-lokandi.